Xahar ieħor jingħata bidu għal sena skolastika ġdida. Bosta tfal jinsabu ħerqana sabiex jerġgħu lura fuq il-bankijiet tal-iskola filwaqt li oħrajn jixtiequ jkomplu jgawdu l-vaganzi. Blan li l-esperjenza edukattiva tkun waħda interessanti u mill-isbaħ, il-Ministru għall-Edukazzjoni organizza konsultazzjoni ma' tfal dwar x'jixtiequ jaraw u x'jixtiequ jbidlu fl-iskola tagħhom. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar l-importanza li nifqu u nisimgħu lit-tfal. Min jaf kemm il-darba nużaw kliem li l-edukazzjoni qiegħda ma' tfal u kollox irid idur ma' tfal. Imma ħafna drabi jekk m'għodux attenti l-inqas li nisimgħu lit-tfal. Tkellimna ma' tfal ta' skola sajf li qasmu magħna x-xewqat tagħhom għas-sena skolastika li ġejja. Ma nħomġux inżommu nadifa l-iskola. Darba l-oħra il-ħed tal-iskola qaltilna li xi ħadd qaxxar il-ħajt. Kienu għadhom kif seba' u qaxxu nixtieq li noqogħdu iktar attenti. Jien nixtieq li jkolli ħbieb tajbin kollha. Appell ukoll lit-tfal sabiex minkejja l-iskola jinvolvu ruhom f'attivitajiet oħra. Naħseb li huwa tajjeb fejn hemm il-kunsilli studentiski fejn il-ħed tal-iskola u dawk li jmexxu l-iskola iħeġġu li t-tfal jieħdu sehem anke fil-ħajja tal-iskola, ġifieri dik hija xi ħaġa tajba. Minn dan l-eżerċizzju ta' konsultazzjoni l-Ministru Evarist Bartolo ntebaħ kemm it-tfal ma jkunux jixtiequ affarijiet kbar biex l-iskola tkun ambjent aħjar. U ħafna drabi tinduna. It-tfal ma jridux affarijiet ta' barra minn hawn, ta' jkun hawn min jaħseb li pereżempju jekk tgħidilhom ma tixtieq fl-iskola tiegħek. Jibdew jaħsbu li forsi jibdew jgħidu ma rridu swimming pool, rridu jinnaf, rridu zoo, rridu mhux hekk ta' jien nagħmel l-esperjenza tiegħi u t-tfal iridu tinduna jridu isimgħuna, ħobbuna u għattu kasna bis-serjetà. Meta nagħmlu hekk naħseb li l-edukazzjoni tirnexxi.